Sal-2019 il-paga minima se tkun żdiedet bi 8 euro fil-ġimgħa. Dan bħala parti mill-ftehim nazzjonali milħuq bejn l-imsieħba soċjali li jimħeġġa mill-Prim Ministru qablu fuq bidla li għandha tfisser nifs għal ħafna ħaddiema. Il-Ministru Elena Dalli tat dettalji ta' dan il-ftehim fejn fissret il-ftehim huwa mnebbaħ mill-ħtieġa ta' kwalità ta' ħajja aħjar għal madwar 5,000 persuna li bħalissa għandhom paga minima jew baxxa. Wara l-ewwel sena ta' impjieg paga minima il-ħaddiem se jirċievi żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa. Wara t-tieni sena tal-impjieg il-ħaddiem jirċievi żieda ta' 3 euro oħra fil-ġimgħa biex b'kollox ikun qed jieħu 6 euro iktar mill-paga minima wara 3 snin. Dan f'effett mill-ewwel ta' Jannar tal-2017. Jiġifieri jekk wieħed daħal jaħdem f'Jannar tal-2017 paga minima, f'Jannar tal-2018 se jibda jibbenefika miż-żieda skont il-ftehim nazzjonali. Iżda mhijiex biss din iż-żieda. Kull ħaddiem se jirċievi euro fil-ġimgħa żieda apparti l-kola li tinħadem kull sena sa mill-2018 u euro żieda oħra fl-2019. Dan biex fl-2019 il-paga minima tiżdied bi 8 euro fil-ġimgħa li akkumulaw għal 416 euro fis-sena. Il-ftehim nazzjonali jippermetti wkoll li tkun stabilita kummissjoni għal pagi baxxi li kull 4 snin tressaq rakkomandazzjonijiet lill gvern tal-ġurnata dwar pagi minimi u baxxi. Bl-ewwel rakkomandazzjonijiet mistennija jingħataw fl-2023. Bekk ma jridux jgħaddu 27 sena oħra biex il-paga minima tkun riveduta. Dan il-ftehim se jtejjeb il-ħajja ta' bosta li kien frott mhux inqas minn 20 laqgħa bejn l-imsieħba soċjali kollha, l-MCESD u l-Gvern biex jintlaħaq bilanċ bejn il-kompetittività tal-industrija, il-ħarsien tal-postijiet tax-xogħol, l-għajnuna li tingħata lil ħaddiema Maltin u l-ħarsien ta' negozjati kollettivi. Il-ftehim isegwi dikjarazzjonijiet ċari tal-Prim Ministru li fil-klima ekonomika preżenti il-paga minima għandha tiżdied.